Il-karotza li l-eks-ministru Tonio Fenek xtara binqas minn 2000 euro tlet-snin ilu illu ma tanda valur fissu ta' madwaj 7.000 euro. Danes kont persuni mitla tal-qasam tal-assigurazzjoni li tkelmu ma One News u li fissu kif meta Tonjo Fenek xtara l-karotza fl-2013 il-valur ta' ħakin għarribsew l 10.000 euro biexek l-eks-ministru xtara l-karotza bsomma li kienet bejn 7.000 u 8.000 inqas minn dik li kienet għetim fis fissu il li intużab il-kumpanijiet tal-assigurazzjoni, maħruċ mil-Malta Insurance Association, juri li safti ċurilu il-karotza kalla valur ta' 7800 euro. U kalkol għal-din il-sena, juru li l-valur jaqbeż biftit il-7000 euro, ferm iktar minn dak il-liħallas Fenek fil-2013 meta San Sitra il-valur kien Oriġinarjament il-Honda CRV instrat mill-Ministeru tal-Finanzi għal prezz sa' 25.000 euro biex Tonio Fenek kien juża bħala t-tini karozza. Imbat, jumejn l-elezzjoni ġenerali li għaddit, Tonio Fenek xtra minant il-gvern għal 1.908 euro. Prezz deskrit bħala weħed redikolu minn ħafna li Tonio Fenek id-defendiħ. Kux

Il-prezz id-defendiħu il vici Kap tal partit nazjonalista Beppe Fenekadami, meta kienet juħu fil-program dis-set. Aċ differenza jekk karotza għandix 7 snin, 8 snin, jekk karotza għandix 3 snin. Jemmi 25-25 naħseb li jemda xej taħ, għabza mux xasin. Jemmi għandix għafan li għanda 10 snin. U nas li Beppe Fenek Adami, u għattini persuna mit tal-partijt nazjonalista li ma sab ebda diffikulta b'dak li għamel Tonio Fenek jumejn għabell l-elezzjoni ġenerali. Dan għara l-kap tal-oppozizjoni Simon Buzutil li l-ewel reazzjoni tijaw kienet din. U għattietta bli li in 2000 euro metta propja men xraħħa 25